Fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn li għadda grupp 44 immigranti regolari li tniżlu f'Malta wara li ġew salvati fit-12 ta' Diċembru li għadda bdew il-vjaġġ lura lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom f'operazzjoni immexxija mill-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Tali operazzjoni segwit oħra ta' ritorn ta' 4 persuni fil-jiem ta' qabel. B'hekk fi żmien relattivament qasir ta' 17 il-ġurnata ġew ritornati lejn pajjiżhom total ta' 48 persuna li daħlu hawn b'mod irregolari. Din l-aħħar operazzjoni mhux biss kienet waħda kbira, iżda nħadmet ukoll fi żmien relattivament qasira kif dawn l-immigranti regolari kienu parti minn grupp li ddaħħal Malta fl-aħħar ġimgħat wara li ġew salvati fuq il-baħar mill-Forzi Armati ta' pajjiżna. Ir-ritorn tagħhom fi żmien qasir kien possibbli permezz ta' koordinazzjoni mill-qrib bejn il-Korp tal-Pulizija u diversi entitajiet fih dan il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol u l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu. Stqarrja mill-Gvern qalet li l-ekwivalenti ta' 81% tal-immigranti regolari li waslu f'Malta fl-2025 ġew ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom. Dan fl-istess ħin li l-istess wasliet jibqgħu f'livelli mill-aktar baxxi riżultat ta' politika ġusta u soda li ħaddem il-Gvern Malti fejn id-deterrent u l-prevenzjoni huma ċentrali f'ħidmietu. Fil-fatt il-wasliet fl-aħħar 5 snin naqsu bi 93% filwaqt li żdiedet ir-rata ta' ritorn ta' persuni li ma jikkwalifikawx għall-ażil lejn il-pajjiż tal-oriġinu. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Bajrin Kamilleri innota li Malta tkompli timplementa politika ta' migrazzjoni ġusta li tiżgura li dawk li jistħu ilhom il-protezzjoni bħala refuġjati jingħataw kull assistenza filwaqt li dawk li jabbużaw mis-sistema u għalhekk ma jkollhom l-ebda dritt li jibqgħu hawn jintbagħtu lura lejn il-pajjiż tagħhom bl-aktar mod effettiv. Dan huwa messaġġ ċar mill-awtoritajiet Maltin. Politika tal-immigrazzjoni ġusta, jiġifieri ngħinu min għandu bżonn, però qiebsa ħafna ma' min jabbuża, ma' min jidħol f'Malta b'mod irregolari meta refuġjat ma kienx. U dan huwa id-deterrent li qed noħolqu. Messaġġ ċar ħafna. Il-mudell ta' traffikanti tal-bnedmin ma jaħdimx.